Il-Gvern ħabbar li -il l-Ministeru għalawdex għall-ewel darba se jkunet joffri Borza ta' studju li residenti għawċin li jixtiequ kors fl-amministrazzjoni sportiva ħabbar dan il-Ministru għal-Għawdex Klint Kamilleri f'konferenza tal-Aħbarite kif spiega li b'kollaborazzjoni ma' Vanza Academy dan il-kors se jkun ufrut f stess u akkreditat fil level ta' MQF Level 5. Bekk per ta' din il-borza ta' studju, il-gvern se kunet jifinanzja 30% tal-ispejs involuti fil-wat l-pija ta' 70% jistaw kunu l-koprati per mezz tal skema Get Qualified. Dan sabiex jikunem missa il-rizorso uman, sabiex jaministra l-investiment bla preġident li tisir sportivi tal-level Internazzjonali Fawdex fostom dak ta' ċentru akwatiku sportif li mistenni kun l-est is-sena dihla <u> Dan propi għedin namluħ sabiex inkomplu insaxħu għanzi dan it talent dan it talent li huwa issa importanti ferm, sabiex propi kolna nies nis li huma kapaċi amministraw dawn l-istess komplessi sportivi li propju għedin investumi fjom ġawa il-gżira ta' għawde. Intant il-koordinatur sportiv Kevin Azzopardi sostna l-ħidma kbira għet issi fil-qasam tal-izvolu -is sportiv fawdex u għadċenna din il-ħidma fostom l-inizjattivi favur programmi li għattiraw parteċipazzjoni fil-attivita fizika u lajnuna l-organizzazzjonijiet sportivi il-proġett ambizjus il-li il-Ministeru Tawdi xandu il-li fil-sena 2023 il-gżira uċija tkun reprezentata l-ewel darba fil-lob tal-gżir li se jisiru f-Gernzi. Il-sessjonit se jisiru fil-ċentru tal-Universita ta' Malta fil-xewkija darbtejn fil-ġima bin il-ħamsa u t ta fil u se jibdu fjannar liġej.